Paniku, tidwir tal-kliem u sussekwentament skit. Hija din ir-reazzjoni tal-Partit Laburista meta l-ġimgħa filgħodu l-għada illi l-Prim Ministru Robert Abela ħareġ u għal Stewart ġewwa u barra l-Parlament sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard flimkien ma' dak li laħaq deputat parlamentari fit-taljiem wara l-elezzjoni ġenerali mingħajr ma qatt kontesta elezzjoni Randolph De Battista attakkaw lill-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt illi baqgħu jiddefendu lil Stewart Healthcare. Net News staqsa domanda li tiġi awtomatika min se jerfa' responsabilità għal dan id-deal li ġie kundannat mill-qorti. Bil-Ministru jisħaq illi l-Gvern qed jieħu passi serji. Għalfejn sar dan kollu? U min ħajerfa' ir-responsabilità jekk jogħġbu? Ir-responsabilità tintrefa' minn gvern li kapaċi jieħu d-deċiżjonijiet anke meta affaċċat minn dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet. Qed nuru bl-aktar mod konkret li aħna qegħdin nieħdu approċċ mill-aktar serju. Net News staqsa għalfejn il-membri tal-Kabinet fl-2017 u minnhom membri attivi fil-Kabinet attwali inkluż il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu qablu ma' trasferiment bejn Vitals u Stewart. Fil-waqt illi staqsejna kif se nieħdu il-miljuni tal-euro lura u x'investiment ħallew warahom Vitals u Stewart Healthcare. Il-Ministru ma wieġeb assolutament xejn. Il-qorti kundannat li gvern. Intkom qed tgħidu illi dak huwa l-erq. Il-qorti Partit Nazzjonalista li inti qed tirreplika f'din il-mistoqsija il-qorti ma waslet tal-ebda konklużjoni ta' din il-Gvern ta' Malta qed jgħidlek hawn kien obbligati li ma jaċċettax kwalsiasi trasferiment ta' isma' għal Stewart Healthcare International Limited u minflok kellu jgħaddi biex jitlob għal riċessjoni tal-kuntratti. Mela, il-qorti ma waslet tal-ebda konklużjoni li kien hemm frodi ta' parti tan-naħa tal-Gvern u dak huwa l-erq. Ħanamillek id-domanda. Qed jgħidlek innissel il-Partit Nazzjonalista għalfejn fuq is-sentenza li ħalla it-trasferiment li jsir bejn Vitals u Stewart. Għalfejn ħalla dan it-trasferiment li jsir. X'investiment ħallew Ministru Stewart u Vitals? U kif se neħdu flusna lura, Ministru? Francesco Catania, għal Net News.